It-tnejn filgħodu f'awla 23 l-imħallef Tony Abela mexxa l-aħħar seduta tiegħu fuq il-Bank tal-Ġudikatura ta' pajjiżna u se jkun qed jirtira wara 9 snin fil-pożizzjoni. Abela serva fil-pożizzjoni ta' mħallef wara li n-nomina tiegħu kienet ġiet approvata nhar il-21 ta' Novembru tal-2016 quddiem numru ta' persuni fl-awla fosthom raba u ħbieb l-imħallef Abela kellu dan il-kliem dwar is-sentenzi li għatu u ġudikanti oħrajn fil-qrati tagħna. Pero l-lum jena ħireċ b'raċem għalih. Dak kollu li stajt nagħmel, dak kollu li stajt nagħti drittijiet rajt ta' nies jifirħu, nies jibku, nies illi finalment jgħidu fl-aħħar ħadna l-ġustizzja. Is-sodisfazzjon li tik is-sentenza hija xi ħaġa għall-biża'. Għaliex aħna ġudikanti, aħna l-belt fid-dinja. Preżenti għal din l-aħħar seduta kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. F'kitba fuq Facebook, il-Prim Ministru qal li l-għarfien li kellu Dr. Abela dejjem użah biex jaqdel il-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li Tony Abela kien fost l-ewwel avukati fl-istorja naqdu fuq il-Bank tal-Ġudikatura wara li għaddew b'suċċess mill-iskrutinju tal-Kumitat dwar ħatrit fil-Ġudikatura u fakkar kif dan seħħ wara li l-Gvern biddel il-metodu tal-ħatta tal-ġudikanti. Il-Prim Ministru saħaq li dak li kien iħoss kien jgħidu iżda dejjem b'rispett u biħsieb biex iwassal messaġġ ċar favur is-sewwa u dak li hu ġust għalli sal-aħħar seduta stess għadda messaġġ favur l-Ministra Rett tal-Ġustizzja. Min-naħa tiegħu il-Ministru Jonathan Attard qal li l-Ġustizzja kienet żgur tibbenefika aktar kieku l-età tal-irtirar ġiet estiża kif kien propost mill-Gvern iżda mhux approvat mill-Parlament wara li l-Oppożizzjoni vvutat kontra.